Fil-Marsa sar funeral li ġibet l-attenzjoni ta' ħafna minħabba in-numru ta' żwiemel li kien hemm. Fil-fatt meta ingħatat l-aħħar tislima lil Karmenu Ellul magħruf bħala l-Balej, intużaw il-karozzini u mhux il-karozzi. Ellul, vittma ta' inċident ta' traffiku nhar is-Sibt li għadda, kien dilettant ta' żwiemel. Minn barra li l-mejjet inġar fuq karru tal-mejtin li għandu madwar 150 sena, il-korteo riġal l-iqraba wkoll kien iffurmat tal-karozzini. Fi kliem Joe Borg li funerali ħadem diversi, din kienet l-ewwel darba. Bħala karru nużaw ħisu 25-30 darba jekk fis-sena. Bil-karozzini l-ewwel darba, ma qatt ma kellna l-karozzini wara l-karru ta' żwiemel jikkumpenjaw. L-ewwel jimxi l-karru, mbagħad jimxi l-qassis u l-karozzini bil-familji warajh. 30 darba mhumiex ftit meta wieħed iqis li l-użanza li l-mejjet jinġar fuq karru kienet inqatet kważi għal kollox għal dawn l-aħħar snin. Fejn l-uż tal-karozzi lussużi illum huwa n-norma. Norma li reġgħet qed tinbidel f'diversi lokalitajiet fejn hemm ħafna dilettanti ta' żwiemel bħal Marsa. Il-lokal fejn Ellul ingħata l-aħħar tislima minn persuni li kienu jafuh iżda wkoll miż-żwiemel, l-annimal li tant kien iħobb u jħobbu lura.